Rồi. Quyết anh. Action. Fost telespettaturi Maltin bla dubju li hemm stennija kbira s-sensiela l-ġdida Ulit il-lejl li se tibda tixxandar mis-27 ta' Settembru fuq Net Television. Is-serje Ulit il-lejl se tkun ibbażata fuq ir-rumanzi Suwet Ulit il-lejl miktuba minn Charles Micallef St. John. Dawn ir-rumanzi huma mqasma f'erba' volumi b'isem Georgia, Thomas, Lunziat u Jason. Meta tkellmet ma' Net News il-producer ta' din is-serje Maria Elena Tanti Gregoraci għaltilna li din is-sensiela mistennija li tintlaqa' tajjeb ħafna mit-telespettaturi Maltin għaliex se toħodna lura fil-perjodu tal-1860 u permezz ta' din is-serje bi-produzzjoni ta' Charles Straud, il-publiku ser ikun qiegħed jissegwi tradizzjonijiet antiki f'Malta tal imoddi. Il-verità minħabba li il-drama diġa qiegħda f'rumanz, dak li jkun diġa għandu idea tal-istorja għal min qara r-rumanz. Is-sabiħ tagħha hi li mbagħad fl-aħħar mill-aħħar se tara addattata għal fuq it-televiżjoni. U l-awtur innifsu, ġifieri Charles Micallef St. John, ħadem flimkien ma' Charles Straud. Charles Straud żamm li għall-issimu lej il-kotba, ġifieri l-istorja se tkun hemm, l-ktib se jkun qed jidher fuq it-televiżjoni. Is-sensiela Ulit il-lejl titratta storja ta' familja tipika Maltija li tiżvolġi f'ġenerazzjonijiet differenti. Minn episodju għal ieħor tibda fl-aħħar kwart tas-seklu 19 u tispiċċa madwar 100 sena wara. Din is-sensiela se toħodna fi żmien meta tfal kienu jilagħbu fit-triqat u l-eliqi u karozza kienet lussu rari tinterrompi lopa ballun fit-triqat. F'dawk iż-żminijiet is-subien kienu jilagħbu bil-boċċi u l-bniet biż-żibeġ u dan kollu ser ikun qiegħed jintwera f'din is-sensiela.